Mill-ewwel ta' Lulju it-tfal Maltin u Awċin jistgħu qattaw is-sigħat sajfin iċaffċfu jilagħbu fl-ilma fil-Water Park ta' Buġibba. Il-Water Park huwa parti mill-ispazji miftuħa taħt il-kullana ta' spazji u postijiet responsabbli tagħhom l-Aġenzija Project Green. Il-ġimgħa filgħodu żorna dan il-Water Park fejn stajna nassistu għall-aħħar preparamenti qabel jibda jilqa' bl-entużjażmu tagħhom e kif ikunu tigawdu l-ġranet tas-sajf il-bogħod mill-bankijiet tal-iskola. One News tkellem mal-kap eżekuttiv ta' Project Green, Steve Ellul, li rimarka l-importanza ta' proġetti ta' dan it-tip għax kejknin. Propju mill-ewwel ta' Lulju l-Water Park ġewwa Buġibba ser jerġa' jiftaħ għan-nies. L-idea hi li jkollna dawn l-ispazji miftuħa illi ngawduhom mhux biss fix-xitwa ma anke fis-sajf. Steve Ellul semma wkoll elementi inklusiv li se jikkaratterizza lil Water Park f'dan l-istaġun sajfi dan għax Project Green rat li tinkludi sigħat partikolari għal tfal bl-awtiżmu u l-ADHD sabiex huma wkoll ikunu jistgħu jgawdu sigħat mill-aqwa f'dan l-ispazju. It-tema din is-sena hija aktar iffukata fuq l-inklużjoni. Fil-fatt din is-sena ħankunu qegħdin niddedikaw ukoll siegħa oħra illi tkun dedikata speċifikament għat-tfal illi ibatu mill-kondizzjonijiet tal-awtiżmu jew inkella tal-ADHD. Se jkollna siegħa fil-ġimgħa apposta dedikata u qed nikkollaboraw ħafna anke mal-assoċjazzjonijiet li jirrappreżentaw il-ġenituri ta' dawn it-tfal ukoll. Ellul sostna wkoll li sar investiment f'apparat bħal siġġijiet tar-roti apposta sabiex anke tfal b'kundizzjonijiet partikolari jkunu jistgħu jilagħbu u jingħaqdu ma' sħabhom f'dan l-ambjent. Din is-sena investejna wkoll f'wheelchairs apposta għal tfal bi bżonnijiet speċjali sabiex anke huma jkunu jistgħu jgawdu dawn l-ispazji miftuħa fis-sajf. Fil-fatt huma wheelchairs apposta li huma aktar adattati għall-ilma li xirridu nkunu ċerti li kull min jiġi hawnhekk kun jista' jgawdi dawn l-ispazji miftuħa.